Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin fi żmien tal-Għid, żmien sabiħ, żmien tal-qawmien ta' Ġesu. Illum qegħdin niċċelebraw tifkira mhix obbligatorja ta' Santu Istin ta' Canterbury, Isqof. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Mikelanġ, Manannej, Wenzu Grima u Peter Camilleri. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti wassalt il-poplu Ingliż għall-Evanġelju bil-predikazzjoni tal-Isqof Sant Wistin. Għamel il-Knisja tiegħek tibqa' dejjem tistana bil-frott tal-ħidma u t-tħabbrik tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-folla tal-Filippin għamlet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsatin. Wara li tawhom xeba sewwa, tafgħuhom il-ħabs u taw ordni lill-Assis biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-Assis tefaħħom il-ħabs, il-ġewwanet, waqaf lilhom saqajhom b'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu jfaħru l-Alla bin-nijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot kbir li s-sisin tal-ħabs teżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ minħal l-irbit ta' kulħadd. Kif l-Assis tembaħ u ra l-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bidejh. Għastħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajad bleħinolu għallu, tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna il-kollam. L-Assis talab id-dawl, daħal jiġri, mimrijed bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom: Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma wiġbuh: emmen fil-mulej Ġesu, bis-salva int u l-familja tiegħek. U ħabbrulu l-kelma tal-mulej lilu u l-dak kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl, l-Assis ħadhom miegħu, ħasslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien tammetu u nisu kollha. Imbagħad tellaħħam id-dar tiegħu, qablilhom mejda u ferraħ man-nies kollha ta' daru tal-li kien emmen falla. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorja li ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi.
Qudiem l-Alla irrid nannilek. Wiċċi fl-art nixteħed qudiem is-santwarju tiegħek flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Irrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek. Għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattartli il-qawwa f'ruħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-lemenija tiegħek is-salvani, il-mulej iżom kelmtu miegħi. It-tiba tiegħek mulej tibqa' dejjem għal dejjem. Ma titlaqx emil idejk flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u wassalkom għal-verità kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li batni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer, imma xettilkom dan qalbkom imtliet bil-niker. Madankollu ngħidilkom is-sewwa jaqblilkom li jien mmur, għax jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibagħtulkom. U meta huwa jiġi juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub fil-li huma ma jemmnux fija. Il-ġustizzja fil-li jien sejjer għand il-missier u intom mintom se tarawni iżjed. Il-ġudizzju fil-li l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej tifħejn lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw dawn is-silti sbieħ tal-atti tal-Apostli. Llum rajna din is-silta ta' San Pawl meta kien Filippi. Il-ħajja tal-Knisja bħal ħajja tan-nisrani qatt ma kienet ċalata, qatt ma kienet komda, tranquilla, plain sailing, b'nazzi dejjem, qatt ma kienet hekk. Anzi kważi għandna nibżgħu xi ftit meta jkun hemm żminijiet twal ta' b'nazzi. Il-ħajja tal-Knisja hija movimentata. Ħafna drabi tgħaddi minn taqlejt, minn persekuzzjoni, minn diffikultajiet. Ara bħalissa qegħdin ngħixu dan iż-żmien sabiħ tal-Eid. Iż-żmien tal-qawmien ta' Ġesu. Żmien sabiħ ħafna. Li fih nagħmlu esperjenza ta' Kristu imqajjem mill-mewt. Dan hu żmien tal-Eid. Tassew Ġesu qam mill-mewt. Jgħix fostna. Kif qegħdin naqraw fil-ħdowt, fil-Vanġili ta' ħdowt, li Ġesu qam mill-mewt u għadu ħaj fostna fil-Knisja, fid-dinja. Imma s-sitwazzjoni kemm fid-dinja u f'ħafna pajjiżi forsi inkluż tagħna jkun hemm il-maltemp, ikun hemm id-diffikultajiet bħalissa qegħdin naraw dawn il-gwerer. U tiġina t-tentazzjoni li ngħidu imballa fejn hu, imballa kif ma jirreaġixxix. Imma jekk aħna nemmnu nittamaw f'Ġesu li kollox isib postu. Bħalissa qegħdin fil-maltemp. Qegħdin naraw gwerer fejn donnu r-raġuni m'għadix jeżisti. Donnu l-qies ma jeżistix.
donnu jirbaħ min għandu l-qawwa l-akbar qawwa. Min għandu s-saħħa jagħti u min m'għandu s-saħħa jlaqqad. Qegħdin ngħixu fi żminijiet diffiċli ta'. Qegħdin ngħixu fi żminijiet diffiċli. Ħa naraw il-qari tal-lum kif jirrispondi għal dawn il-mistoqsijiet. L-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli, San Pawl kien arrestat. Mhux għax għamel xi ħaġa ħażin ta'. Imma għaliex in-negozjanti Pawlu kemm fejjaq lil xi ħadd ġewwa Filippi u dawk li kienu jaqlew il-flus minn fuq darhom ma ħadux peċej. Sawtu lil Pawlu u tefgħu fil-ħabs. Imma s-sir tal-istorja mhuwiex il-bniedem. Is-sir tal-istorja huwa Alla. Isir terremot u l-istess assis li kellu l-ordni li jaqfilhom fiċ-ċeb jikkonverti, idur bijhom u jitgħammet. Ara ftit kif is-sitwazzjoni tinqaleb. Il-Vanġelu. Ġesu qiegħed jagħmel id-diskors tiegħu qabel ma jitlaq, qabel ma jmur għall-passjoni. Bħalissa il-qari qed jistedinna indawru l-ħarsa tagħna lejn l-Ispiritu Santu. Dak l-Ispiritu li jagħti l-ħajja, dak l-Ispiritu li joħloq, li jġedded. Ara. U Ġesu lill-Apostli u li ngħid in-nies ma jaqbilkom li jingħammu, ħalli jiġi l-Ispiritu Santu. U x'ħajgħamel l-Ispiritu Santu? Il-bieraħ nhar il-ħadd qalilna li huwa id-defensur, jiddefendina, jaqbes għalina. L-insaru huma akkużati. Akkużati x-xitan din ix-xogħol tiegħu li jakkużana, U l-Ispiritu Santu x'ħajgħamel? Jiddefendina. Jaqleb is-sentenza. Ara. Minflok aħna l-akkużati, l-Ispiritu Santu ħajurina li għandna raġun. Bħal meta jkollok sentenza tlifta, tappella u terbaħa. Ara, dak li jagħmel l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu. Fi kliem ieħor, lil Ġesu jakkużawh, ħajoqtluh. Jagħmlu ġudizzju żbaljat fuqu. U l-Ispiritu Santu ħajikxef li d-dinja għandha żball. Li l-ġudizzju tagħha huwa żbaljat. Li l-ħażen qiegħed fil-bniedem mhux Ġesu. Dan jagħmel l-Ispiritu Santu. Juri li fil-qalb tal-bniedem l-affarijiet mhumiex sew. Kemm għadi sabiħ, diffiċli ftejt, diffiċli. L-Ispiritu Santu jgħin lill-bniedem li qiegħed fl-iżball. Li l-ġudizzji tiegħu huma żbaljati. Li mhux ħadd ieħor, mhux Ġesu għandu t-tort, imma jien għandi t-tort. Biex nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-Santu Wistin ta' Canterbury. Dan joħodna fi żmien San Grigorju l-Kbir. San Grigorju l-Kbir, Papa Kbir, lejn is-sena 596. Dan San Grigorju bat xi missjonarji l-Ingilterra. Verament, ir-re ta' Kent tal-Ingilterra kien stieden il-missjonarji biex imorru jevanġelizzaw. Il-mara tiegħu kienet kattolika. U stieden il-missjonarji biex imorru jevanġelizzaw l-Ingilterra. U San Grigorju l-Kbir jibgħat 40 missjonarju flimkien ma' Sant Wistin. Hemm dik l-istorja ħelwa, tiftakruha żgur. San Grigorju xi tfal u jgħid dak min huma? Qalulu dawk Ingliżi.
għal dawk jisom anġli, mhux angli, u jibgħat il-missjonarji biex jevanġelizzaw u minn hemmhekk Sant Wistin ta' Canterbury jibda l-evanġelizzazzjoni tal-Ingilterra u jwaqqaf il-monasteru ta' Canterbury. Dan il-qaddis li qegħdin niċċelebraw illum. Huwa l-Ispirtu missjonarju fratt tal-Ispirtu Santu. Il-bieraħ rajna il-San Filippo Neri assu jisim ħeġġeġ minn bl-Ispirtu Santu. U llum qegħdin naraw xrara oħra tal-Ispirtu Santu, l-Ispirtu missjonarju. Jitolbu l-Ispirtu Santu biex dawwel il-ħajja tagħna u jagħmilna lilna wkoll missjonarji fl-ambjenti tagħna. Nesqu bil-fiduċja lejn il-Missier u nitolbuh jibgħatilna l-Ispirtu tal-Verità biex iwassalna għal verità sħiħa aħna u ngħidu, ismana nitolbuk mulej. Biex l-Ispirtu jagħti l-qawwa lill-Knisja fil-ġlieda kontra l-gideb tax-Xitan bl-armi tal-verità tal-Evanġelju nitolbu. Biex is-soċjetà tiġi mħarsa mill-kriminalità u fl-istess ħin issir ġustizzja ma' min jiżbalja ħalli jerġa' isir ċittadin onest nitolbu. Biex l-Ispirtu jfarax lil dawk li għaddejjin minn problemi u ġieħ tal-qalb u jagħtihom tama f'ġejjin aħjar nitolbu. Biex imqawwin mill-Ispirtu tal-Verità nifilħu nieqfu lil ħażen u naħarbu id-dnub nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, għatina li nozzu l-kelma tiegħek u nixxenqu kuljum għal ħidma u d-dawn tal-Ispiritu Santu. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li issa niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom, speċjalment dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino, għal dawk li għaddejjem minn momenti diffiċli fil-ħajja, speċjalment il-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom, u għal dawk li għaddejjem mill-maltemp tal-ħajja biex ma jaqtgħux qalbu imma jafdaw fik nitolbu. Nitolbu kat-tfal biż-żgħażagħ tagħna biex ma jaqtgħux qalbhom miż-żminijiet diffiċli li qegħdin ngħixu fi żmienna nitolbu. Nitolbu għall-familji kollha tagħna, speċjalment dawk il-familji fejn hemm in-nuqqas ta' ftijien, fejn hemm il-mart, fejn hemm id-diffikultajiet, nitolbu għal pajjiżna u nitolbu għal paċi fid-dinja. Mulej dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jimxu fuq it-triq tal-Vanġelu nitolbu. Nitolbu għall-erbieħ ta' Michelangelo Mananni, Wenzu Grima u Peter Camilleri biex tinsaħħtijiethom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Għaddisna Missier bil-faraġ tal-Ispirtu tiegħek biex nobdu lill-Ibnek Ġesu ħalli imsoffijin b'demmu niksbu grazzja u sliem bil-kotra u li jgħix bi saltan għal dejjem ta' dejjem. Dierek n-mulej alla tal-ħolqin kollu għax fit-jobit tajta l-ħobs għedin nofrure. Ftot tal-art u xogħol il-bniedem selanina l-ħobs tal-ħajja.
xogħol il-bniedem seda lilna x-xorb tar-ruħ. Il-qana nirmu qudiemek u għamel b'njuġbok dan is-sagrifiċċju li se nofru. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ixħet il-ħasa tiegħek lejn il-vittma li se nofrulek fit-tifkira ta' St. Augustine ta' Canterbury. U għamel li nfasslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' St. Augustine ta' Canterbury, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-qelb bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-oli ta' spewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa il-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mikelanġ Mananni, Wenzu Grima u Peter Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' Sant Wistin ta' Canterbury, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismek wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretint kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfirna d-dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li jinti trid fija. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu inalla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadrej lid-din damlek ġisem bid-dehem qaddes tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek tħallina qatt. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares.
ħanejdu talba ta' wara tqalbejn. Mulej meta ġodarek niltaqgħu, infittxu l-wiċċek nisimgħu leħnek, tħallix li qalbna tibqa' bla mkebsa. Erġa' nfoħ fuqna l-ispirtu tiegħek bħalma għamilt dakinhar fiċ-ċenaklu u kompli kuljum nfoħ fuqna biex tenni u tfarraġ, tibni u tħodd, tfejjaq fil-font tur il-veru u s-sabiħ. Ħolq ġdid terġa' minna bħal dakinhar tal-magħmudija tagħna. Fakkarna spiss biex ma nitilfux it-triq. Ħallina narfuk fil-qsim tal-ħobs, il-ħadd, fil-fqejr, fil-raj, fil-ġema. Meta l-ħażen tad-dinja jaħsel jitfina, erġa' sejħilna bil-ħlewwa u aħfrilna. F'dinja mtaqla, korrotta, mudlama, xieda għamilna ta' mħabba u dawl. Ħallina bħall-anġli tal-qabal miftuħ, bħal ommok u n-nisa l-oħra, messaġġiera nkunu tal-qawmien. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' dan il-misteru wetta il-qaddejja tiegħek fil-fidi vera li għalija Santu Wistin ta' Canterbury ħabrek b'għajeda tul ħajtu kollha għamel li kull imkien nagħtu xhieda għalija bil-kliem u bl-email. Bi Kristus jedna. Qabel ma ngħidu tlieta vamarijiet lill-Madonna ħanaqra l-fjuret tal-lum qegħdin fix-xahar ta' Mejju u kuljum nagħmlu fjuret xkejken. Illum is-27 ta' Mejju. Marija hija marbuta mal-Ewkaristija. Tallimna nirringrazzjaw lill-Alla u tistedinna biex possibilment kuljum nirċievu lill-bina moti għalina. Talba. Fakkarni Marija li inti preżenti f'kull quddiesa bħalma kont fuq il-Kalvarju. Semma l-ispiss il-karba ta' Ġesu fuq is-salib li għandu l-aċ. Il-fjuret tal-lum, illum Ħusem fil-quddiesa u għamel proponiment li ma titlifx quddiesa u tqarbina għal xejn, għax Marija fuq il-Kalvarju tkun tistenniek. Ħanejdu dak li ta' vamarijiet lill-Madonna, nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna ta' u għall-persuni li nixtiequ.
Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, tana Marija, u kemm idoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma minn qalbna, bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġieħ. Jintlax għata s-sema ix-xemx tal-ħolqien, jintlom ta' min ħalqet bik mimli kull żmien. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.